Lil dawk ta' madwarna għandna nġilhom iħobbu lilhom infushom mhux billi nagħmluhom like fuq Instagram, iżda billi ngħidulhom. Sentiment komuni fost Christabel Borch u Caroline Paris, żewġ influencers Maltin li qablu li tkun xi ħaġa pożittiva jekk ma jibqax jidher in-numru ta' likes li jsiru fuq Instagram. Dan wara li l-istess sit soċjali ħabbar li f'bosta pajjiżi kbar bħal Awstralja u l-Ġappun m'għadux jidher in-numru ta' likes fuq ir-ritratti u hemm pjanijiet biex dan iseħħ madwar id-dinja. Dan bilan li daw kollha li jużaw din l-app, b'mod partikolari iż-żgħażagħ, ma jiġġudikawx lilhom infushom jew jiġu ġudikati minn ħadd ieħor għabbażi n-numru ta' likes li jkunu ġabu fuq ritratt. Jiena nisma' ħafna ġenituri li għandhom tfal ta' 10 snin li jinkwitaw jekk it-tifla fil-klassi tagħhom ġabet iktar likes minnhom u dawn l-affarijiet u dawn jiena inħossni fortunata li ma kbirx hekk. Naħseb jiena għext fera ta' social media, bdejna minn high five u mbagħad morna Facebook. Unħoss li l-fatt li dawk ta' warajja jew forsi jekk xi darba jkolli tfal tiegħi jitilgħu f'ġenerazzjoni li ma jiddependux minn daw il-likes hija xi ħaġa tajba ħafna. Caroline Paris taqsam ma' segwaċi tagħha kontenut dwar il-moda u l-ivvjaġġar. Fal-influencers oħra taqsam ukoll partijiet mill-ħajja personali tagħha. Mawa News stqarret li tħossha ħażin jekk ġieli ma tagħmilx dan. Nammetti li nħossni guilty. Per eżempju, jiena l-fatt li ġieli nieħu xi day off u ma nitfax story, inħossni guilty għax naf li dak li jkun qed jistenna xi ħaġa. Anzi, qed forsi qed jisni nħossni għandi dmir nagħti xi ħaġa u jisni li I took the easy way out. Però kultant ħin ikollok bżonna. Lil Christabel Borch ħafna jafuha bħala kantanta, iżda hi wkoll għalkemm stqarret li d-dejja għall-kelma hija meqjusa bħala influencer. Mawa News qalet li għalija il-ħajja hija ferm iktar minn kemm iġġib likes u stqarret li għalkemm tul is-snin tal-metra bil-qoxra ċerti kummenti fuq il-medja soċjali xorta jaffettwawha. Inħoss li kelli naqqas ftit minn social media għaliex kemm il-darba provajt nesprimi ruħi u ġejt interpretata ħażin. U alla volja tipprova kemm jista' jkun taqbess u tiddefendi lilek innifsek għaliex tiddefendi lilek innifsek u mbagħad ikollok reazzjoni negattiva. Fl-aħħar jiem id-Danimarka ħabbret li qed tippjana li tirregola l-influencers, wara li influencer popolari fil-pajjiż li għandha aktar minn 300,000 segwaċi ippubblikat nota ta' suwiċidju. Azzjoni li xprunat diskussjoni dwar is-suġġett u dekan fl-Università ta' Malta Andrew Azzopardi qal li l-arħaġa f'dan kollu huwa li din it-tfajla u ritma daw kollha li jsegwa li s-suwiċidju huwa aċċessibbli. U spjega li għandu jkun hemm responsabilità fil-kontenut li jitfgħu l-influencers, e kif dawn in-nies ħafna drabi jitqisu ta' idolu għal bosta u jagħtu aċċess għal ħolm li forsi mhux kulħadd jista' jilħaq. Meta inti tajtari nixtieq nkun popolari u qed nara dik popolari għax għandha l-basket, għax tagħmel il-lipstick jew dak għax qed jagħmel il-gym u qed jagħmel il-weights. Allura jien naħseb li jekk nagħmel din il-formula jien se nkun bħalu u se nkun ferħan. Azzopardi spjega li fil-waqt li dawn il-persuni ma jistgħux jiġu ċensurati huwa iżjed importanti li għed jadatta għal din ir-realtà. Għandna din l-informazzjoni ġejja lina kontinwament u naħseb tanti ġejja b'mod qawwi u mod sottili kultant li l-filters tagħna mhux qed jaħdmu tajjeb biżżejjed. U la naħseb hemmhekk irridu ninvestu filli nuru li rridu jkollna critical mass, irridu nkunu kapaċi nirriflettu fuq dak li qed jiġi għal wiċċna biex ngħidlek. Christabel qalqet b'messaġġ b'saħħtu u spjegat ix-xewqa tagħha għal ġenerazzjonijiet futuri. Tiddependi minn self-love importanti ħafna li lil dawk ta' madwarna nġelluhom iħobbu lilhom infushom, mhux billi nagħmluhom like fuq Facebook jew fuq Instagram billi ngħidulhom inti sabiħa jew proset kemm tkellimt sabiħ. Jiġifieri inħoss li iva tajba ħafna l-ġenerazzjoni li ġejja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.